Insellmilkom, illum il-ġimgħa tal-ottava tal-Għid, nilqakom għall-Qudiesa u r-Rużarju mexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Illum fl-Evanġelu nissimgħu li d-dexxiplu li kien iħobb Ġesu għaraf lil Ġesu u qal lil Pietru, "Ilmulej dan?" Nitolbu b'mod speċjali llum għar-rispett u t-tolleranza lejn il-bnedmin kollha, inkluż dawk li huma differenti minna biex aħna bħala nsara vera narfu lil Ġesu fil-proxmu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Fil-bidu ta' din il-Qudiesa ħutijaj u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Int it-triq li twassalna ant il-Missier mulej ħniena. Int il-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Int il-ħajja li biha ngħixu fik mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fl-ola tas-smawiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddu lek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf ta' Alla bin il-Missier. Int li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ilqa' tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemmin tal-Missier ħenna lina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox, intrid li fil-misteru tal-Għid iseħħ il-patt li biħerġajt ħabbibtna miegħek. Għatina li ngħixu ta' bil-ħaq skont il-fidi li bil-feħ nistqarru. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li għallam jekk jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien wara l-fejqan tal-Matub, waqt li Pietru u Ġwanni kienu għadhom qegħdin ikellmu l-poplu, resqu fuqhom il-qassisin u l-kmandant tat-Tempju u tas-Saduċej. Għax ma felħux jisimgħuhom jgħallmu lill-poplu u bl-istess qawmien ta' Ġesu ixandru il-qawmien mill-imwiet. Għalhekk meddew idejhom fuqhom u żammewhom fil-ħabs sal-għada, għax kien ġasar fil-għaxija. Imma ħafna minn dawk li kienu semgħu l-kelma emnu u l-għadd tagħhom kien jilħaq mal-5,000 ruħ. L-għada il-kapijiet tagħhom u x-xjugħ u l-kuttieba ltaqgħu f'Ġerusalemm. Kien hemm Anna il-qassis il-kbir, Kajfa, Ġwanni, Alessandru u dawk kollha li kienu mill-familja tal-qassisin il-kbar. Għedu lill-Apostli fin-nofs u staqsewhom, "Intom bliema qawwa jew f'isem min għamiltuh dan?" Pietru mimli bl-Ispirtu Santu wieġeb, "Kapijiet tal-poplu u xjuħ, intom illum qegħdin tistħarġuna fuq il-ġid li għamilna lil wieħed marid u biex dan fih. Mela kunu wafu intom ukoll u l-poplu kollu ta' Iżrael. Jekk dan ir-raġel huwa hawn qudiemkom qawwi u sħiħ, dan ġara bis-saħħa tal-isem ta' Ġesu Kristu ta' Nażaret, li intom sallabtuh u Alla qajmu mill-imwiet. Din il-ġebla li intom il-bennejja warrabtu u li saret il-ġebla tax-xewka. F'ħadd ħliefu ma hemm salvazzjoni
Għax imkien taħt is-sema ma hemm isem ieħor mod lil bnedmin li bih aħna għandna nkunu salvi. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Faħru l-mulej għalixu tajjeb, għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħajjejdu liet Iżrael għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħajjejdu dawk li jibżgħu mill-mulej għal dejjem it-tieba tiegħu. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Bis-saħħa tal-mulej seħħ dan, ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna. Dan hu l-jum li għamel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Ejja nitolbuk, mulej, salvana. Ejja nitolbuk, mulej, għatina rizq. Imbierek minn ġej fisem il-mulej. Imberkukom minn dar il-mulej. Jahwe hu Alla u id-dawl tagħna. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Ħajjollu l-insara b'tifħirhom, il-vittma tal-għejd, għaxat il-ħaruf in-naġġ tiegħu mill-jasar tal-mewt. Ġesura ġaħabbeb il-midneb Alla l-missier. F'taqbida tal-għaġeb tal-ħajja inqerdet il-mewt u qam sit il-ħajja mill-qabar isaltan rebbieħ. Ejdinna Marija, ħabbrinna fit-triq lil min rajt. Jien rajt qabar Kristu lil xoxta fis-sebħ tal-qawmien. Rajt l-anġli li ġew jagħtu xhieda, il-faxxa illi żar. Il-xoxta mill-mewt Kristu Sidi li fih ittamajt. Maru l-Galilja qabilkom, hemmhekk sa tarawh. U nemmnu li Kristu llum il-xoxta tassew mill-imwiet. Int mela, Sultan, ħenna lina, o Kristu rebbieħ. Amen. Alleluja. Dan hu l-jum li għamel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Alleluja. Il-mulej ma'ko. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek. F'dak iż-żmien Ġesu reġa' der lid-dixxipli ħdejn il-baħar ta' Tiberija. Derilhom hekk. Xmun Pietru, Tumas li jgħidulu t-Tewmi, Natanjel minn Kana tal-Galilija u li Zebedew tnejn oħra mid-dixxipli tiegħu kienu flimkien. U xmun Pietru għalilhom sejjer nistat, għalulu ħaniġu miegħek aħna wkoll. Marru, rikbu id-dajsa u dak il-lejl ma qabdu xejn. Filgħodu mas-sebħ Ġesu kien qiegħed ix-xatt. Imma d-dixxipli ma kinux jafu li kien Ġesu. Ġesu qalilhom, għandkom x'tieklu ħbieb? Le weġbuh. Qalilhom, wadbu x-xibka n-naħa tal-lemin tad-dajsa u ssibu. Dak wadbu x-xibka u mbagħad ma felħux jiġbduha daqskemm qabdu ħut. Id-dixxiplu li kien iħobb Ġesu qal lil Pietru, il-mulej dan. Għalhekk x'mun Pietru kif sema li kien il-mulej xeħed fuq u l-libsa ta' fuq għax kien għoddu eri u ntefa' l-baħar. Id-dixxipli l-oħra billi ma kinux imbeda wisq mill-art imma xi 100 metru biss
resqu bid-dgħajsa jkaxkru warahom ix-xibka bil-ħut. Kif niżlu l-art raw li kien hemm xi faħam jaqbad bil-ħut fuqu u xi ftit ħobs. Għalilhom Ġesu nowlu hawn xi ħutiet minn dawk li għadkom qbattu. Xmun Pietru tela fid-dgħajsa u ġibet l-art ix-xibka mimlija b'153 ħuta kbira u minkejja daqshekk ħut ix-xibka ma nqasmitx. Għalilhom Ġesu ejjew kulu, imma ħadd mid-dixxipli ma s-sogra jistaqsih int min int għax kienu jafu li kien il-mulej. Ġesu resaq, qabad il-ħobs u newwilulhom u hekk ukoll għamel bil-ħut. Din kienet ġa t-tielet darba li Ġesu der lid-dixxipli wara l-qawmien tiegħu mill-imwiet. Il-kelma tal-mulej. Il-ġebla li warbu il-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Hekk għedna fis-Salm illum u hekk smajna lil Pietru fl-ewwel qari mill-Atti tal-Apostli jgħid lill-kapijiet lix-xjuħ lill-kittieba meta huma staqsewh bliema qawwa u fisem min qed jagħmel dak li qed jagħmel u l-Apostli. U qalilhom fl-isem ta' Ġesu ta' Nażaret li intom tiltuh imma Alla għajmu mill-imwiet. Qalilhom din hi l-ġebla li intom il-bennejja warrabtu imma li saret il-ġebla tax-xewka. Xi fisser li tkun il-ġebla tax-xewka? Tfisser l-iktar ġebla importanti fil-bini li qiegħda proprju fil-bażi tal-istruttura kollha tal-bini. Min din il-ġebla jiddependi wkoll kemm il-bini jitla' tajjeb. Hija fil-fundament mhijiex ġebla għat-tiżjien, imma l-iskop tagħha huwa ħafna aktar kruċjali minn hekk. U dak li allura rrid jgħid Pietru huwa li Ġesu irxoxt huwa l-ġebla tax-xewka li fuqu għandha sserraħ ħajjitna il għaliex hu s-Salvatur u li jagħtina s-salvazzjoni. Din kienet l-esperjenza tiegħu wkoll kif rajna fl-Evanġelju li Ġesu irxoxt huwa dak li jsalva, huwa dak li jagħti bl-abbundanza, huwa dak li miegħu tassew għandek il-ġid. U dan li rrid jgħid Pietru, il-ġebla tax-xewka huwa Kristu, fuqu għandna inserħu ħajjitna. Huwa hu li għandu jkun il-kriterju ta' dak li huwa tajjeb jew ħażin, ta' dak li għandna nagħmlu u dak li m'għandniex nagħmlu. U Pawlu bħal Pietru ukoll jispjega din b'mod sabiħ meta jitkellem fil-littra tiegħu l-Efesin jgħidilhom aħna il-bini, aħna ġebel ħaj marbuta ma' din il-ġebla tax-xewka. U meta marbutin ma' Kristu bħala l-ġebla tax-xewka nistgħu nimbnew bħala tempju fejn jammar Alla. Qed jgħid għall-Knisja, il-komunità, qed jgħid għalina kull wieħed u waħda minna l-ħajja tagħna personali. U allura jgħid Pawlu ma nkunux immexxijin mill dak li nħossu mill-emozzjonijiet u l-passjonijiet tagħna. Imma meta Kristu u l-ġebla tax-xewka immexxina tassew Kristu fil-ħajja tagħna. U xi fisser dan? Ħansemmi eżempju li naħseb huwa importanti għal ħajjitna llum. Bliema mod Ġesu u l-ġebla tax-xewka f'ħajjitna. Jekk ikun tassew il-ġebla tax-xewka f'ħajjitna,
ifisser li nara lill-oħrajn bil-lenti tiegħu. U allura li għalija kull persuna hi għażiża, għax kull persuna hija xbija ta' Alla. Kemm jekk hija Maltija, kemm jekk hija Amerikana, kemm jekk hija Taljana, kemm jekk hija Afrikana. Kemm jekk il-kulur tal-ġilda abjad, kemm jekk kannella, kemm jekk iswed. Kull persuna hija xbija ta' Alla. Ma teżistix persuna bniedem li ngħidlu dak huwa bniedem u ħadd ieħor li huwa nofs bniedem jew inkella mhu bniedem xejn minn dawk li ħalaq Alla. Il għaliex kull persuna hija xbija ta' Alla. U għalhekk jekk jiena ikolli tassew il-Kristu bħala l-ġebla tax-xewka, ma nitkellimx fuq in-nies jew nikteb fuq in-nies xbija ta' Alla qishom dawn mhumiex bnedmin jew qishom biċċa njama f'baħar jew qishom għar minn hekk skart. Meta nagħmel hekk, inkun qegħdin warrab ma' dik il-persuna, ma' dawk in-nies qegħdin warrab lil Kristu u nwarbu fil-ġenb u narmi lilu wkoll. Narmi din il-ġebla tax-xewka biex inqiegħed lili nnifsi bl-egoiżmu tiegħi bħala l-ġebla tax-xewka f'ħajti. Ejjew nitolbu lil Alla l-grazzja li Kristu jkun tassew il-ġebla tax-xewka f'ħajjitna u jgħinna speċjalment inħarsu lejn l-oħrajn bil-lenti tiegħu. Kull persuna umana hija għażiża jistħoqilha rispett lejn il-ħajja tagħha u d-dinjità tagħha u nitolbuh biex aħna f'ħajjitna jkun dejjem hu il-ġebla tax-xewka u ma nqedux lilna nfusna jew l-egoiżmu tagħna bħala l-ġebla tax-xewka f'ħajjitna. Issa nresqu t-talbiet tagħna lil Alla b'fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek u għejna biex tkompli xxandar l-Evanġelju tiegħek lill-ġnus kollha nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja mulej li aħna dejjem inqimuk u li dejjem nilmħuk ukoll fil-preżenza ta' ħutna nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Għallimna mulej nożżu l-ħajja ta' kull persuna bħala xbija tiegħek nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal dawk kollha li huma morda għal familjari tagħhom u għal dawk kollha li qed jagħtuhom servizz kemm fl-isptarijiet bħat-tobba, infermiera, spiżjara u nies oħra fil-qasam tas-saħħa, kif ukoll dak li qed jagħtu servizz importanti fis-soċjetà biex inti tgħinhom fil-qadri ta' dmirijietom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal dawk kollha li huma waħedhom jew li ħassuhom abbandonati u iżolati biex isibu l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għas-saċerdoti u reliġjużi li qed jaħdmu wkoll pastoralment minn mod u minn ieħor biex tagħtihom l-għajnuna ħalli jkunu dejjem xhieda tiegħek mal-poplu tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem f'dawn il-ġranet biex inti mulej tilqaħħom fi ħdanek u ssabbar lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' talb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjobitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek
frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-Ruħ. Imbirek Alla għal-dejjem. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Is-sagrifiċċju għat-tifir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u għat-Knisja mqadsa kollha tiegħu. Wettaq mulej l-offerti tal-għid li bil-qima kollha qegħdin nagħmlulek u permezz tagħhom għamel li ninħallu minn kull irbiet tal-art u nintlew b'xewqat tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru glorja tiegħek iżda ferħ akbar inxandruha f'dan il-jum li fih ġie issagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna u qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiġrulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smawiet. Imbirek min ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola ta' smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' li d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, nħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fi glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles,
ma l-Isqof Mario miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoq li u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, affrinna dobietna bħalma naħfru minn ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-sarna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-sliem u l-għaqda li int trid fiha. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Natu il-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu int tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem quddiem qaddis tiegħek eħlisni miħtijieti kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Danu il-ħaruf ta' Alla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisqolix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Isem ta' Kristu ħaresni ħajja dejjem amen. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq
fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu, xerred dejjem u lejh nagħtihek fuq dawk li inti salvajt u żommhom taħt il-ħarsien tiegħek biex dawk kollha li nfdew bil-passjoni ta' ibnek jibqgħu iġarbu l-ferħ tal-qawmien tiegħu u li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Inbirku il-mulej, irroddu ħajr il-Alla. Alla tagħna isma' t-talb tagħna ejna waqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna dak li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu affrinna d-dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera r-rwieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-glorja meta sina Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna d-dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fi tiġrid iżda ħlisna mid-dejjem. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitillin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitillin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitillin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitillin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitillin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitillin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitillin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitillin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija ta' mewtana. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija ta' mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santissima Urina li inti omna għalik jisma' it-talb tagħna dak li twilet għalina li tikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenna l-erbek kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misterju tal-glorja meta tina Ġesu Kristu tela s-sema. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għaffrinna dubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-dejn. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija ta' mewtana. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija ta' mewtana. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija ta' mewtana. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija ta' mewtana. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija ta' mewtana. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija ta' mewtana. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija ta' mewtana. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija ta' mewtana. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija ta' mewtana. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija ta' mewtana. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak li twilet għalina li tikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenna l-erbek kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misterju tal-glorja meta sini Ġesu Kristu bat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għaffrinna dubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-dejn. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa u mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija ta' mewtana. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija ta' mewtana. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija ta' mewtana. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija ta' mewtana. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin,
issa u fis-sija ta' mewtana. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa u birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-tindin, issa u fis-sija ta' mewtana. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa u birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-tindin, issa u fis-sija ta' mewtana. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa u birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-tindin, issa u fis-sija ta' mewtana. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa u birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-tindin, issa u fis-sija ta' mewtana. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa u birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-tindin, issa u fis-sija ta' mewtana. Amen. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna għalik jisma talbtana dak li twilet għalina li tikun bnidem bħalna u Ġesu għafrinna dubietna ħarisna minn nar tal-infern u ġenna l-irbeħ kollha u dak li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru ta' glorja meta sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħala ma naħfru li minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn dejjem. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-tindin, issa u fis-sija ta' mewtana. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-tindin, issa u fis-sija ta' mewtana. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-tindin, issa u fis-sija ta' mewtana. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-tindin, issa u fis-sija ta' mewtana. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-tindin, issa u fis-sija ta' mewtana. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-tindin, issa u fis-sija ta' mewtana. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-tindin, issa u fis-sija ta' mewtana. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-tindin, issa u fis-sija ta' mewtana. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-tindin, issa u fis-sija ta' mewtana. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-tindin, issa u fis-sija ta' mewtana. Amen. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna għalik jisma talbtana dak li twilet għalina li tikun bnidem bħalna u Ġesu għafrinna dubietna ħarisna minn nar tal-infern u ġenna l-irbeħ kollha u dak li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' glorja meta sitna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa mollija fuq il-kori kollha tal-anġli. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħal ma naħfru li minnu ħati għalina, għala ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn dejjem. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-tindin, issa u fis-sija ta' mewtana. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-tindin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kibberka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-tindin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kibberka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-tindin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kibberka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-tindin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kibberka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-tindin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kibberka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-tindin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kibberka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-tindin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kibberka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-tindin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kibberka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-tindin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma talbtana dak li twilet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna tubietna ħarisna minna tan infern u ġenna li bikolla wejn id-dawk li liktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slim għalik. Li l kinajtu għalli xaħna turufnati u li tefa, li l li tnidu aħna ninibku nolfqu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ija mela afukata tana, dawallejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dana turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek u ħanina opija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missirna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għaffrinna dubietna bħalma naffru li minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrid iżda ħlisna mid-dejn. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkanti fost in-nisa u birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-tindin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem, Id-dawk dejjem jiġu fuqhom. jistriħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena, Mulej ħnina, Kristu ħniena, Kristu ħnina, mulej ħniena, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu smana, Kristu il-qatt tal-btana, Kristu l-qattar tagħna, Missir eternalla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddis Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, li żjed safja, itlob għalina, li żjed nadifa, itlob għalina, u xebba, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu għal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mena ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika,
Torri ta' David, Torri ta' Lavorju, Dar ta' Deb, Arka ta' Rab tal-ġdida, Bib ta' Sema, Kewba ta' Filodu, Saħħa tal-Morda, Kien tal-Midinbin, Faraġ tal-Mniktin, Għajnuna tal-Insara, Sultana tal-Anġli, Sultana tal-Patriarki, Sultana tal-Profeti, Sultana tal-Appostli, Sultana tal-Martri, Sultana tal-Konfessuri, Sultana tal-Verġni, Sultana tal-Qaddisin kollha, Sultana mnisla minn l-ewwel teba', Sultana mtella s-sema, Sultana tal-Rożarju Mqaddes, Sultana tal-Familja, Sultana tal-Paċi. Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej. Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja, henna lina. Itlob għalina qaddisa Alla. U Alla li rrit li ma tħabbira tal-anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġi Mqazza Marija, għatina nitolbuk lilna li nistqarruhom Alla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Talba lil San Mikiel Arkanġlu tħolqina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irasinu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li repħitinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.
intemmu hawnhekk it-talba tar-Rużarju u ċ-ċelebrazzjoni tal-Quddisa li bdejna biha. Infakkarkom li din ix-xandira tiġi mtennija l-lejla fil-5:30 fuq TVM2, filwaqt li f'kull ħin tal-ġurnata tistgħu issegwu mill-ġdid il-Quddisa u r-Rużarju fuq il-website tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Fuq l-istess website fis-sezzjoni għar-riżorsi diġitali ta' talb Soter tistgħu issibu wkoll it-talba tal-Via Lucis li hija talba speċjali għall-Ajt. Infakkarkom illi minnar il-ħadd li ġej, il-ħadd ta' Ħnina Divina, ser inxandru quddisa bil-Malti fid-9:30 u quddisa bl-Ingliż fis-6:30 ta' filgħaxija fuq TVM2. Aħna nkunu magħkom il-ġdid għada filgħodu u kull filgħodu mit-2 sal-ħadd fid-9:30. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.